Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard flimkien mal-Kap Eżekuttiv tas-Servizz tal-Qrati Vanessa Grech ħabbru sensiela ta' riformi u miżuri ġodda fis-settur tal-ġustizzja bil-għan l-operat tal-qrati jkompli jissaħħaħ u jittejjeb l-aċċess għas-servizzi ġudizzjarji. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu fejn ukoll ingħata rendikont ta' dak li twettaq sal-lum il-ġurnata. Fost oħrajn sar magħruf li l-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati għandha rekord ta' 588 ħaddiem, żieda ta' 55% fuq l-2012, waqt li bdew ukoll negozjati għal ftehim kollettiv ġdid li jkopri l-ħaddiema tal-qorti. Mal-mitt avukati huma nganġati bil-Aġenzija biex iservu bħala court attorneys u assistenti ġudizzjarji. Skont istatistika li tkopri minn Jannar sa Settembru ta' din is-sena, ġew ippreżentati aktar minn 68,000 att fil-qrati superjuri u inferjuri, 15,700 fil-qorti tal-familja, 25,000 fil-reġistru tal-qorti kriminali u aktar minn 9,500 fil-reġistru tal-qorti volontarja. Fil-waqt li fis-sena preċedenti l-qorti tal-familja waħedha rat iktar minn 1800 medjazzjoni li l-maġġoranza ġew konklużi b'suċċess. Il-Ministru Attard spjega diversi bidliet li twettqu li qegħdin isaħħu s-sistema legali, fosthom proċeduri aktar spediti fil-qorti ta' droga, liġi ġdida dwar ir-responsabilità ta' min jokkupa karigi pubbliċi, sistema elettronika l kundizzjonijiet tal-kelsim mill-arrest u emendi kontra cyberbullying u cyberstalking. Wara l-inawgurazzjoni ta' binja tal-qorti ġdida l-maġistrati inkwerenti fi żmien li ġej se jitħabbar aktar investiment infrastrutturali b'żewġ binjiet ġodda l-qorti kummerċjali u l-qorti tal-familja. Dan fil-waqt li kompla dej xogħol fuq il-binja ġdida fis-strada stretta l-qorti tal-appell kriminali. Dan l-investiment jinkludi awli moderni, uffiċini u spazji apposta għall-vittmi. Matul din is-sena diġà nħattru żewġ maġistrati ġodda addizzjonali u fil-ġimgħat li ġejjin se jsiru aktar ħatriet. Minn barrek il-Ministeru se jressaq riformi fil-komputazzjonijiet fil-proċeduri tal-qorti tal-familja u fit-Tribunal tat-Talbiet iż-żgħar. F'kumment il-One News il-Ministru Attard qal li dawn il-miżuri l-ġodda se jkomplu jsaħħu s-settur f'pajjiżna. Ekku naħseb l-impenn huwa wieħed ċar ħafna fis-settur tal-ġustizzja mhux biss mill-aspett ta' investiment notevoli li qed jitwettaq min-naħa tal-Gvern fil-qasam tal-ġustizzja ma wkoll mill-aspett ta' riformi li qed inwettqu konsistentament f'diversi setturi biex nassiguraw li nimmodernizzaw is-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna bla aħħar jkun li n-nies jingħataw servizz pubbliku aktar effettiv, aktar effiċjenti għaliex nemmnu li hemm ċertu sitwazzjonijiet li jimmeritaw l-intervent tal-Gvern biex jiġu indirizzati.